L-Odwa tajba. Irridu lill-Lawċin u lill-Maltin jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. Għalhekk se nidħlu għall-aktar proġett ambjentali ambizzjuż fl-istorja ta' pajjiżna. U għandna pjan fuq medda ta' 7 snin sabiex inwettquh. Se noffru ambjent aħjar fil-qalba tal-ibliet u tal-irħula tagħna. Se nipprovdu pulmuni ġodda f'kull lokalità. Għax irridu li biex tistrieħ u biex tgawdi l-familja ma jkollokx għalfejn tuża l-karozza. Iżda tkun mixja li tista' tieħdok fi spazju miftuħ viċin il-post fejn tgħix. Nemmen li dawn il-proġetti se jbidlu wiċċ pajjiżna fis-snin li ġejjin. Biex nagħmlu dan neħtieġu rrieda. Dik qed niggarantija jien. Jekk il-poplu Malti u Għawċi jagħtini l-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru fl-elezzjoni ġenerali, allura nibdew minnu fih. Mill-għada stess. Hemm bżonn ukoll naturalment ir-riżorsi. Dawk se nipprovduhom ukoll. Se nallokaw baġit totali ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. 100 miljun euro fis-sena għal proġetti ambjentali li se jkunu qed jagħtu nifs ġdid. Fit-tmiem dan il-proġett l-għanu li nkunu ħloqna kullana ta' ġonna u spazji pubbliċi ġodda madwar pajjiżna. Fil-waqt illi llum qegħdin impoġġu dan l-impenn quddiem il-poplu Malti u Għawċi, nisħaq li kull proġett li se nkunu qegħdin nidħlu għalih irid isir b'konsultazzjoni mar-residenti u mal-kunsilli lokali fost oħrajn. Aktar minn hekk se jkun hemm ħafna proġetti li rridu li jimbtu mill-qalba tal-komunità stess. Iżda din il-bidla hija meħtieġa. Il-prijorità hija uliedna, il-familji u l-anzjani tagħna. Irridu il-komunitajiet tagħna jgħixu f'ambjent nadif. Nieħdu l-idejat imbagħad nimplementaw. Fl-istess ħin ukoll diġà għandna ħsibijiet ċari dwar numru ta' proġetti li rridu nidħlu għalihom. Hemm fejn beda x-xogħol diġà u l-fatt li kollox se jingħaqad f'din il-miżura kbira u importanti se nassiguraw aktar effiċjenza fit-twettieq. Ħafna bliet u rħula kibru maż-żmien. Żdied ukoll l-użu tal-vetturi li qed jiddominaw spazji bħal pjazzett tagħna li qabel fihom kienu jiltaqgħu in-nies u kienu jilagħbu tfal. Huma daw l-ispazji illi kull fejn possibbli gvern immexxi minni irid jagħti lura lin-nies. Għaliex il-kwalità tal-ħajja ma titkejjilx biss bin-numri, iżda wkoll bl-ambjent illi ngħixu fih, li naħdmu fih u l-ispazji li fihom inqattaw il-ħin liberu tagħna. Għalkemm il-bieraħ ippreżentajt numru ta' inizjattivi li se jħallu ħafna flus fil-but tan-nies, illum bdejna billi nitkellmu fuq il-prijorità ġdida u kbira tagħna. Dan mhux f'kombinazzjoni. Dan l-investiment se jkun qiegħed iwassalna biex fil-leġislatura li jmiss nagħtu lill-poplu tagħna aktar parks pubbliċi. Fost l-akbar proġett ta' urban greening li qatt sar f'pajjiżna. Żoni pedonali f'kull lokal. Tunnels għat-traffiku fejn possibbli. Spazji ħodor miftuħa. Aktar parkeġġi taħt l-art bil-ħolqien ta' ġonna fuqhom. Il-ħolqien ta' spazji pubbliċi ġodda huwa kruċjali f'dan kollu. Il-proġett tal-Park Nazzjonali ġewwa ta' Qali fejn bini dilapidat twaqqa u minflok se jkun fetħa mimlija ħaxix u eżempju klassiku ta' dak li qed naspiraw għalih. Se nniedu wkoll skemi biex jinxtraw proprjetajiet privati fil-qalba ta' żoni urbani biex jiġu maqluba fi spazji miftuħa. U se nniedu wkoll skemi għax-xiri ta' ġonna privati biex jinfetħu għall pubbliku. Dan huwa l-kunċett magħruf bħala Urban Green Reclamation. Se nirreferi għal numru ta' proġetti li qed naraw li huma fost l-ewwel li beħsiebna nimplementaw. Fil-fatt hemm fejn diġà beda x-xogħol. Dawn huma eżempji li se nkomplu niżviluppawhom ma' dawk involuti. Il-Ministru Mirjam Dalli issa se tkun qed tispjega d-dettall tal-investimenti li qegħdin inħarsu sabiex nimplementaw. Proġetti f'Bormla u l-Isla fuq art li qabel kienet maħsuba
li ssir dormitorju tal-AUM, insemmu wkoll proġetti f'San Ġwan, f'Għawdex u l-Ħamrun, fuq l-art li bħalissa hija okkupata mill-fabrika tal-ħalib. Impjant li se jiġi rilokat fuq sit industrijali ieħor. Wara mbagħad il-Ministru Aaron Farrugia se jagħti spjega ta' proġetti li diġà sar fuq xogħol fuqhom u li se nkunu qegħdin nagħtuhom spinta. U proġetti oħra ta' parks u afforestazzjoni illi se nkunu qegħdin nimplementaw. Grazzi. Grazzi lill-Prim Ministru Robert Abela. Fil-fatt, dak li ser nkunu qegħdin nagħtu d-dettalji dwarhom illum huma dawn il-proġetti maġġuri. Proġetti maġġuri fil-lokalitajiet tagħna li ser ikunu qegħdin ibidlu il-wiċċ tal-lokalitajiet u anki il-wiċċ tal-pajjiż. Għaliex ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar proġetti fejn għandek żona urbanizzata, f'ċertu każijiet anki żona industrijali li ser nkunu qegħdin naqilbuha totalment fi spazji ħodor u pubbliċi. Ħanibda mal-ewwel bi proġett li rrefera għalih il-Prim Ministru, ħamorru fil-lokalitajiet ta' Bormla u Lisla. Hawnhekk qegħdin nirreferu għaż-żona tal-parkeġġ ta' San Pawl bejn il-lokalità ta' Bormla u Lisla. U dik l-art li qabel kienet immirata biex issir dormitorju tal-Università Amerikana u li bħalissa kif rajna tintuża bħala parkeġġ, issa ser tinqaleb fi spazju aħdar miftuħ għar-residenti tal-madwar. Fl-istess waqt ser nassiguraw li ma jintilef l-ebda spazju ta' parkeġġ. Għalina din hija importanti, għalhekk qegħdin nipproponu li dan il-parkeġġ isir taħt l-art. Qegħdin nagħmlu hekk għaliex konxi mill-problemi ta' parkeġġ u allura l-approach tagħna ser ikun dejjem li noħolqu opportunità ġdida. Ma rridux li biex nagħmlu xi ħaġa li nemmnu li hija tajba ħafna noħolqu xi tip ta' xkil. Anzi, lan tagħna huwa li fejn nistgħu nżidu l-ispazju ta' parkeġġ u mhux innaqsuh. Ħammur issa f'lokalità oħra, ħammorru San Ġwan. Proġett ieħor li ser nkunu qegħdin nħabbru llum huwa proprju f'din il-lokalità. Tajjeb ngħidu li din hija lokalità li kibret maż-żmien u għandha ċentru tagħha urbanizzat ħafna. Għalhekk li qegħdin nipproponu kif qegħdin taraw li fil-qalba ta' San Ġwan naraw li tingħata priorità totali lin-nies. U fil-fatt wara li ġie approvat il-permess għal proġett tal-ġnien ta' Karin Grek, qed nipproponu issa li dan il-proġett jiġi estiż b'tali mod li tinħoloq pjazza u jinħoloq spazju pubbliku kbir aħdar ġdid fil-qalba ta' din il-lokalità. Anki hawnhekk qegħdin nipproponu li t-traffiku jibda jgħaddi minn mina fil-waqt li jkun introdott parkeġġ taħt l-art li jipprovdi id-doppju tal-ispazji tal-parkeġġ preżenti. L-ispazju miftuħ hawnhekk ser ikun qed jingħaqad ma' dak eżistenti b'tali mod li ż-żona ta' spazju pubbliku se titripla. U dan il-proġett ser ikun qed jingħaqad ukoll ma' ġnien li hemm ftit il fuq minn din l-erja ħdejn il-kappella tal-propostu fejn se nibdlu żona urbana ta' madwar 1000 metru kwadru. Ħamorru issa fil-Gżira Awċija, ir-Rabat Għawdex. Ir-Rabat huwa ċ-ċentru tal-Gżira Awċija u rridu nsaħħu l-ambjent naturali li hemm fiż-żoni urbanizzati tiegħu. U allura qegħdin nipproponu li wara l-proġett ta' Pjazza San Franġisk nagħtu ħajja totalment ġdida liż-żoni ta' parkeġġ li hemm ftit il-bogħod minn din il-pjazza bi proġett ambizzjuż bi suite terminus tal-karozzi tal-linja. Dak li sal-lum huwa proġett tat-tarmac se jinbidel f'park għall-familji li ser ikun qed jinkludi wkoll ground tal-futbol u parkeġġ taħt l-art. U b'din il-proposta f'termini ta' spazju miftuħ dan se jingħaqad mal-ġnien ta' Villa Randall u l-bandli preżenti u se jkun fost l-akbar spazji miftuħa għal familji fil-pajjiż. Ħammur issa fil-lokalità tal-Ħamrun. Hawnhekk fil-lokalità tal-Ħamrun se nkunu qegħdin nikkonvertu l-art li llum hemm fuqha il-fabbrika tal-ħalib. U se nikkonvertuha fi spazju miftuħ aħdar għall familji kollha. B'dan l-impjant imbagħad jiġi rilokat għal sit ġdid industrijali. Dan il-proġett ser jinkludi fih parkeġġ imdaqqas taħt l-art għar-residenti tal-madwar u ser ikun hemm ukoll ġnien ta' madwar 10 tomniet tal-familji. Ifisser li ser ikonna 10 tomniet ta' spazju industrijali fil-qalba tar-residenti tal-Ħamrun li issa ser jinbidel totalment fi ġnien u spazju aħdar u pubbliku għall-familji. Ħammur issa fil-lokalità ta' Birkirkara. Il-lokalità ta' Birkirkara hija l-akbar lokalità li għandna f'pajjiżna.
dak li żmien ilu kien wiet naturali kif nafu matul is-snin imbena u l-ispazji miftuħa f'din il-lokalità huma ftit wisq. U hawnhekk qegħdin nipproponu proġett li permezz tiegħu insaqfu l-vija tal-ilma li hemm matul triq il-qasab. Għalhekk dik li preżentament hija ħofra twila tal-konkos minn fejn jgħaddi l-ilma se tissaqqaf b'mod li ma twaqqafx il-volum tal-ilma li jgħaddi filwaqt li jsir spazju aħdar fil-qalba ta' Birkirkara. U bekk ser nagħtu din il-lokalità spazju miftuħ fil-qalba tagħha u nroddu lura spazju li darba kien wiet naturali. Fl-istess waqt ser inkunu qegħdin nassiguraw l-infrastruttura li tilqa l-ilma tax-xita u li din tkun imtejba. Dawk huma 5 proġetti totalment ġodda li qegħdin naraw li permezz tagħhom inkunu bdilna totalment areas li huma urbanizzati biex nagħtu spazji pubbliċi u miftuħa lir-residenti tagħna. Grazzi lilek, kollega Ministru Dallin, sernilek Prim Ministru lilkom hawnhekk preżenti. L-għajta tal-familji fl-aħħar żminijiet kienet illi nkomplu nżidu iktar parks fil-pajjiż, iktar afforestazzjoni. Imma wkoll illi nagħtu tħaddir fiż-żoni ta' fejn il-familji jgħixu u fejn in-nies jaħdmu, mela iż-żoni urbani. Allora tħaddir fl-urban. U t-punta tluq kien propju illi nħadru żoni urbani permezz ta' ġonna vertikali li rajna madwar il-pajjiż, il-green roofs, imma wkoll skemi għal green facades madwar il-postijiet ta' fejn in-nies jgħixu. U dak kien propju il-punta tluq. Issa ħammorru għal livell illi jmiss bil-proposti li l-Prim Ministru ħabbar fl-aħħar minuti. U għalhekk hemmhekk ħammorru mill-ewwel għaż-żona ta' Santa Venera fejn se naraw illi l-istudji neċessarji biex jissaqqaf kemm tisqif allura tal-ġnien tal-post tal-min ta' Santa Venera hawnhekk tlestew u x-xogħol ikun jista' jibda fi żmien illi ġej. Din hija żona kif tafu traffikuża, toħloq inconvenient għal familji illi jgħixu hemmhekk u n-nies tal-madwar nafu illi hemmhekk għandek ħolma illi issa tista' issir realtà. Saru l-istudju kollha kif imwiet fl-2017 u bekk ħatu lura lil familji Vendriżi 7 tomniet ta' art li ħajkunu issa spazju miftuħ. Jitneħħa l-inkonvenjent, ġifieri l-istorbju u l-emissjonijiet u ikonna wkoll il-possibilità li jkun hemm inkluż parkeġġ. Mela hemmhekk 7 tomniet ta' art illi ħajmorru fi spazju miftuħ għal familji Vendriżi u dawk li jgħixu fil-madwar. Immur għal tieni proġett li huwa massiv ukoll illi l-Prim Ministru tkellem diversi drabi dwaru hija l-ħolma wkoll ta' ħafna familji li jarawh il-Florjana, Triq Sant'Anna fejn hawnhekk se naraw illi mhux biss dal-proġett huwa fattibbli imma se jsir ukoll. Nafu mill-iljun tal-Florjana sal-Monument tal-Gwerra hemmhekk se jiġi stretch of land illi issir kollha ħadra u allura żona ta' rikreazzjoni għal familji illi jgħixu hemmhekk. Se tmur lura għand in-nies. Bit-traffiku ovvjament kollu jgħaddi minn taħt l-art kif din naraw fil-visuals illi għandna ma' ġemna. Huwa proġett ukoll illi jestendu ruħu fil-fatt ħajkun pedestrian link diretta sa Pjazza Kastilja u l-kumplament tal-Belt Valletta. Dawk huma il-proġetti maġġuri li se jwettqu fil-leġislatura illi jmiss. Imma mhux se jkunu l-uniċi. Qegħdin naraw li magħhom ikollna fost oħrajn proġetti ta' parks u afforestazzjoni li diġà bdew fosthom. Insemmi l-estensjoni tal-inwadar bl-art illi ħadna issa qabel li kienet se tkun parti mill-proġett tal-Università. Qegħdin naraw il-park ta' Qali u dak ta' Benajsa u dan flimkien ma' parks ġodda. Parks ġodda fl-Imqabba, f'Bormla, il-Birgu, park ġeoloġiku fal-Lapsi u wiet iż-Żurrieq u finalment il-konverżjoni tal-pont magħruf bħala tax-Xell f'Birżebbuġa. Flimkien ma' dawn ovvjament għaddej work in progress fuq 4 proġetti ta' urban greening li kull wieħed imiss mal-1,000,000 euro ta' investiment. Fosthom ġewwa Ħażabbar, ġewwa l-Mosta, ġewwa Ħall-Qormi u ġewwa il-Ħamrun. Dawn huma l-proġetti illi qed jistennewna għaż-żmien li ġej. Kommessi li b'dawn il-proġetti nibdlu wiċċ Malta u Għawdex. 5 snin ilu wedniekom investiment ta' 100 miljun euro fis-sena għal toroq aħjar. Hekk wedna u hekk għamilna. Lanqas pandemija ma waqfitna milli nagħmlu dak li wedna. Dak proġett li se nagħlquh
biex ikunu saru mill-ġdid it-toroq ta' Malta kollha. Iżda, illum għandna priorità ġdida. Tafu li se nwasluha, għax magħna tafu fejn qegħdin. Kull meta wedna wettaqna. Konvint li flimkien se naslu. Malta flimkien biex nagħtu spazji isbaħ u pubbliċi lill-familji. Malta flimkien il-futur sabiħ. Prim Ministru, nsellimlek Massimo Ksisa minn Television Malta. Insellimlek Massimo. Illum tajt dettalji ta' din il-proposta anke l-bieraħ segwejt id-diskors tiegħek u semmejt iktar minn darba l-ambjent. Dan kont tirreferi għal din il-proposta l-ewwel nett jew forsi hemm idejat oħra, proposti oħra marbuta mal-ambjent u l-kampanja tal-Partit Laburista se tkun iffukata primarjament madwar l-ambjent. Tieni domanda, fl-2017 kien hemm il-proposta ta' 700 miljun sabiex jiġu ranġati t-toroq kollha ta' Malta f'7 snin. Din id-darba 700 miljun biex ikun hemm spazji pubbliċi f'kull belt madwar Malta Għawdex. Il-priorità ta' din l-amministrazzjoni nbidlet u kif tinkwadra din il-proposta mal-miri tal-carbon neutrality għall-2030? Grazzi. Grazzi. L-ewwel nett il-proposta dwar l-infrastruttura, dik li wettaqna ħafna minna, naturalment se tiġi implementata fi sħiħ. U allura din il-proposta li qegħdin l-inizjattiva li qed innidu llum ta' 700 miljun euro ta' investiment ambjentali mhijiex se tissostitwixxi dik, imma dik se tibqa' għaddejja u din naturalment imbagħad titħaddem separatament. Definittivament il-pajjiż għandu priorità ġdida. U aħna bħala Partit Laburista aġġustajna il-policies tagħna għal dik il-priorità. Fl-2013 kellna infrastruttura illi kienet skariċ għall-investiment. Illum l-infrastruttura ta' pajjiżna hija katalista għall-investiment u tattira l-investiment. Issa rrikonoxxejna illi fil-priorità ġdida rridu nagħtu focus ewlieni fuq l-ambjent. U għalhekk fil-waqt li l-ambjent mhux se jkun l-unika proposta li se jkollna fil-manifest elettorali tagħna, definittivament hija waħda mill-prijoritajiet tagħna, imma se jkollna mbagħad proposti li jolqtu kull settur u nemmen li kull settur f'pajjiżna bil-proposti li se nkunu qegħdin inresqu f'dawn il-ġranet se jkun qiegħed jgħix aħjar. U naturalment imbagħad semmejt li target ambizzjuż tal-2030 u dak aktar ambizzjuż terġa' tal-2050. Iva, dawn il-proġetti jiffiguraw preċiżament f'dawk it-targets li rridu nilħqu. Imma nsemmi diġà numru ta' inizjattivi li għamilna. Insemmi il-ban fuq l-importazzjoni ta' single-use plastics u l-eventwali projbizzjoni fuq il-bejħ ta' single-use plastics. Insemmi proġetti bħal shore to ship illi bħalissa jiġi implementat ġewwa l-port il-kbir. Umbagħad se jkollna t-tieni proġett li se jkun qed isir fil-Malta Freeport li se jkun ifisser tnaqqis drastiku fl-emissjonijiet ġewwa pajjiżna. Insemmi l-inizjattivi b'saħħithom li tajna fl-aħħar budget u anke f'ta' qabel ma fl-aħħar budget komplejna nibnu fuq l-electrification tal-flotta tal-vetturi tagħna biex innaqsu l-emissjonijiet. Insemmi l-proġett li inawgurajna ftit jemilu f'Ħassabtan il-fuel facility ġdida ġewwa Ħassabtan li għandha vapor recovery facility state of the art. Insemmi mbagħad il-qalba l-iktar forsi waħda mill-iktar proġetti li jagħmlu effett fuq tnaqqis fl-emissjonijiet, il-qalba miż-żejt mill-aktar żejt li jniġġes biex jiġġenera l-elettriku tagħna għal gass naturali. Insemmi mbagħad il-proġett tat-tieni interconnector li qegħdin naħdmu fuq, jiġifieri jekk issaqsini għandna sensiela ta' inizjattivi li rridu nibqgħu naħdmu fuqhom biex inkomplu naslu għal daw it-targets li huma ambizzjużi imma ejja naċċettaw li huma kruċjali għal futur ta' pajjiżna u għall-bqija tad-dinja. Mark Lawrence, Times of Malta. Bonġu Mark. Il-weda ta' 5 snin ilu kienet li jsiru t-toroq kollha ta' Malta f'7 snin. Sar ħafna u sar ħafna xogħol, però għaddew 5 snin u jidher ċari li sa sentejn oħra mhux se jitlestew t-toroq kollha ta' Malta. Tagħtina garanzija li din il-weda ta' 7 snin li qed tagħmel issa matula se jitlestew, għax it-toroq mhux se jitlestew. Mark, il-proġett ta' 700 miljun euro f'investiment fl-infrastruttura se jibqa' għaddej determinati illi nwasluh u rridu naraw illi t-toroq kollha ta' pajjiżna jinbidlu u ikunu kompatibbli ma' stat demokratiku Ewropew. Infakkar minn fejn tlaqna. Tlaqna minn sitwazzjoni fejn it-toroq f'pajjiżna
kienu diżastrużi. Ħalli nfakkar ftit illi t-toroq tagħna taf kif kienu jiġu trattati mill-amministrazzjoni preċedenti b'xi kisja ta' fuq ta' tarmak meta jkun ġej xi persuna distinta minn barra minn Malta. Dak l-investiment infrastrutturali li kellna aħna mbarkajna fuq proġetti, insemmi anke biex ġejtu hawnhekk. Għaddejna mill-flyover tal-Marsa, l-proġett tal-Marsa. Probabbilment għaddejtu minn proġetti oħrajn. Dawn huma l-proġetti massivi li għamilna mbagħad il-surfacing tat-toroq fl-irħula, fl-ibliet tagħna. Bl-istess mod, dal-proġett ta' 700 miljun euro investiment fl-ambjent tagħna se jsir. U għandna l-kredenzjali illi dak li nwedu nwettquh. Wet nagħti l-kelma tiegħi u l-garanzija illi dak li qegħdin din l-inizjattiva li ħabbarna se nkunu qegħdin nimplementawha u nwettquha bis-saħħa. Bonġu Nicole Mejla minn Malta Today. Xaqt nistaqsik ftit fuq il-plea deal tat-topa fil-każ tal-HSBC Heist. Ma taħsibx li l-falliment ta' dal-plea deal tinħtieġ ir-riżenja tal-Avukat Ġenerali u kif tispjega l-assenza ta' spjega mill-Ministru ta' Ġustizzja fejn huma checks and balances hawnhekk. U fuq il-miżura tal-bieraħ tal-1,000 euro għal 10 snin li se tagħtu lil min jixtri proprjetà. Ma taħsibx li din hija miżura inflazzjonarja li mhux eżatt se tindirizza il-prezzijiet tal-proprjetà? Grazzi. Nicole, rigward il-diskussjonijiet li kien hemm qabel ingħatat is-sentenza lill persuna li għamilt referenza dwarha, naturalment dik hija mansjoni li tidħol fiha l-Avukat Ġenerali ma fuq kollox imbagħad il-qorti. Għaliex il-qorti kienet li tagħti is-sentenza u naturalment waslet għal pjena li eventwalment ingħatat. Semmejt li l-miżura li ħabbarna l-bieraħ. Jiena nifhem li hija miżura li kellna reazzjonijiet li kienu pożittivi ħafna dwarha. U mhix kwistjoni li se toħloq xi effett inflazzjonarju. Hija miżura li se tagħmel differenza enormi fil-ħajja tal-first time buyers. Qed nitkellmu hawnhekk illi fuq medda ta' 10 snin se nkunu tajna 10,000 euro fi ħlas ta' self lil first time buyers. Din se tagħmel differenza enormi. Ħlas ta' self medju huwa ta' 1,000 euro fix-xahar. Ifisser li se nkunu qed inħallsu l-ekwivalenti ta' xahar loan fis-sena għal 10 snin. Din maduda wkoll mbagħad. Ġifieri ħanieħdu eżempju ta' first time buyer li llum jiddeċiedi li jixtri proprjetà ġewwa UCA, ġewwa Urban Conservation Area. Se jkun qiegħed jifranka t-taxxa kollha. Se jkun qiegħed jingħata vet refund fuq l-ewwel 300,000 ta' miljoramenti li jiddeċiedi li jagħmel. Jekk se jkun qed jixtri l-proprjetà f'Għawdex, se jingħata 30,000 euro cash grant. Jekk se jkun qed jixtri l-proprjetà f'Malta, se jkun qiegħed jingħata 15,000 euro cash grant. On top of all that, se nkunu qegħdin niffinanzjaw 1,000 euro fix-xahar fuq medda ta' 10 snin fi ħlas tas-self. Grazzi. Bonġu Ministru, Sabrina Zammit minn Malta Independent. Rigward il-proposti ta' tax bans li inti għamilt il-bieraħ fejn qed li se tħalli madwar 300 euro l-familji. Tista' forsi tagħtina aktar dettalji? U t-tieni domanda rigward il-proposta ta' 700 miljun euro nefqa fuq Green Spaces. Hija ironika l-ħaġa li l-Gvern għamel din il-proposta wara l-ħalla li jsir over the development over the last 9 years. Hemm forsi xi pjan li dan jiġi ttekiljat? Grazzi. Ħanerġa' nispjega l-figuri li spjegajt il-bieraħ. L-ifrankar tat-taxxa bit-twessieħ tat-tax ban se jkun ifisser illi ġenituri mhux se jkunu qegħdin iħallsu ebda taxxa fuq l-ewwel 12,200 euro taqlieħ fis-sena. Dik hija miżura b'saħħitha ħafna. U mbagħad x'se jkun qed jirrifletti ruħu dan it-twessieħ tat-tax bans. Tal-inqas 255 euro ifrankar ta' taxxa fis-sena sa massimu ta' 365 euro ifrankar ta' taxxa fis-sena. Dan ifisser allura l-medja se tkun qiegħda ta' 300 euro aktar fil-but ta' kull ħaddiem fis-sena. U mbagħad dan kollu se jkun qiegħed ifisser 66 miljun euro aktar fis-sena fil-but tal-familji u self-employed, fil-waqt li se nagħtu 24 miljun euro f'rifużjoni tat-taxxa. Il-miżura għalhekk komplessivament hija dik ta' 90 miljun euro.
u mbagħad ukoll għal dak li ma jħallsux taxxa, dawn jibqgħu jieħdu r-rifużjoni u dik ir-rifużjoni se tkun qiegħda tissaħħaħ b'25 euro ħalli ċekk massimu issa jibda jitla għal bejn 150 euro u 165 euro fis-sena. Dik hija dwar il-miżura fiskali li tkellimt dwar għall-kbieraħ. Rigward il-tieni domanda tiegħek li tikkonċerna l-investiment ta' 700 miljun euro fl-ambjent ta' pajjiżna, ejja nitilqu mill-priorità li kellna fl-2013. U mir-realtà anzi, iktar mill-priorità, kellna settur tal-kostruzzjoni li kien staġnat kompletament. Kellna ekonomija li kienet staġnata kompletament. U r-realtà, il-kaġun ta' dak il-fatturi li kellna amministrazzjoni li ma kellix il-kredenzjali fil-tmexxija tal-finanzi tal-pajjiż u fit-tmexxija tal-ekonomija. U iva mbagħad saru numru ta' miżuri biex l-ekonomija seta' tibda mixja l fuq il-qudiem sabiex titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies u jista' jkun ukoll iva illi f'dak il-proċess kellek sitwazzjoni fejn vera il-bini li sar kien dak maħluq fl-2006 fil-pjani lokali illi fassal il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Jiġifieri l-iżvilupp kien fil-parametri ta' dak il-pjani lokali. Aħna m'għamilniex kif għamel ħaddieħor li llum huwa konsulent tal-kap tal-Oppożizzjoni, illi fl-2006 daħħal art verġni id-daqs tas-siġġiewi kollu ġewwa żona ta' żvilupp. Dak huma r-realtajiet mela l-parametri kienu dawk kif fissati mill-Partit Nazzjonalista. Illum qegħdin nifhmu il-vuċi tan-nies u r-realtajiet ġodda. U huwa għalhekk li nidejna dan il-proġett, daw il-proġetti ta' sensiela ta' proġetti ambizzjużi ħafna ta' investiment ta' 700 miljun euro biex nirrikonoxxu r-realtajiet tal-lum ukoll nagħmlu dal-ispazji pubbliċi l-ispazji miftuħa sabiex il-familji tagħna ikollhom flimkien mat-tfal tagħhom fejn ikunu jistgħu jirrilassaw igawdu l-ħin liberu tagħhom u naturalment ikollna wkoll kwalità ta' ħajja ta' arja aħjar. Grazzi. Insellimlek. Ġurnata tajba. Insellimlek, Dr. Bela. Mela, għandi l-ewwel domanda, jekk ma jimpurtax. Il-costings ta' uħud mill-wedi tal-bieraħ fosthom tal-first time buyers u tal-mediċini b'xejn għall-anzjani. Jekk tistax ittihomna jekk jogħġbok. U rigward il-mediċini b'xejn, din hija weda reċiklata u xek saret fl-2013 u saret minnek innifsek ukoll fl-2019 għaddew sentejn u għadhom mhux b'xejn. Il-bieraħ wara il-konferenza stampa tagħna, il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija. U għalija hija l-aqwa konferma ta' kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandu ebda kredenzjali biex imexxi il-finanzi u l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Jidher ċar illi għall-kap tal-Oppożizzjoni tmexxija tal-finanzi u l-ekonomija huma logħba tal-monopoli. L-ekonomija hija l-ħajja tan-nies, mhijiex logħba. U meta tara id-dak li ngħid f'din l-istqarrija, jiena ħanispjega figura ta' dak li għadt il-bieraħ. Intom għadtu l-bieraħ il-miżuri tagħna li għadna mhux vera jiswew biljun u 390 miljun. Ħanerġa' nispjega dak li għedt il-bieraħ u ngħidlek kif preċiżament jekk taqbad calculator b'mod sempliċi se tasal għal figura sempliċi ta' 1390 miljun. Ħanibda bil-proposta dwar it-tnaqqis tal-income tax. Dik tiswa 323 miljun. Ħanidħol issa fit-tnaqqis tal-corporate tax rate. Dik hija miżura li se tkun tiswa 100 miljun euro. Il-miżura dwar l-anzjani 410 miljun euro. Fiha dik hemm il-mediċini b'xejn għall-anzjani kollha tagħna, formularju li naturalment issa se jkun qed jitwessa. Wetta kif għadt inti fil-kampanja tmexxija tal-Partit Laburista fil-Diċembru tal-2019 u f'Jannar tal-2020, issa wasal il-mument li nimplementawha. Il-proposta dwar li żgħażagħ isiru sidien ta' darhom dik li tikkonċerna li nħallsu il-loan ta' 1000 euro fis-sena għal medda ta' 10 snin. Dik hija miżura li se tiswa 57 miljun euro. U l-aħħar proposta dik li qed niddiskutu llum nerġgħu tal-ambjent 700 miljun fuq medda ta' 7 snin, jiġifieri f'medda ta' leġislatura qed nitkellmu fuq 500 miljun, għoddhom flimkien b'kalkolu sempliċi u tasal għal 1390 miljun, jiġifieri 1.39 billion euro.
Nsellimlek Prim Ministru Samuel Lucas minn One News. Prim Ministru, ovvjament inti dejjem tisħaq dwar il-bilanċ bejn l-iżvilupp u l-importanza tiegħu għall-ekonomija fl-istess waqt il-ħarsin tal-ambjent. F'dawn iż-żewġ proposti li ħabbart kemm għal dak ta' 700 miljun euro investiment fil-qasam ambjentali għas 7 snin li ġejjin u anke dwar dak li jolqot l-iżvilupp is-settur tal-iżvilupp u x-xiri tal-proprjetà. F'dawn is-7 snin li ġejjin ħajkun hemm dan l-element ta' bilanċ li dejjem sostnejt inti dwaru sa mill-bidu ta' tmexxija tiegħek? Iva, għaliex l-esperjenza urietna illi l-ambjent għandu ikun sors primarju tal-iżvilupp ekonomiku. Mhux li jkollna żvilupp ekonomiku li jikkontrasta mal-ambjent imma li jikkumplimentaw u jgħinu lil xulxin. U dik hija l-bażi tal-viżjoni tagħna. Għalhekk tlaqna minn proġett infrastrutturali fl-2017 illi kien l-investejna fih 700 miljun euro u dan stajna nagħmluh għal raġuni waħda. Għaliex konna qlin fil-management tal-ekonomija tagħna u għandna ekonomija li trendi. U l-istess meta issa tinniedu dan il-proġett biex tinvesti 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Ifisser li rid ikollok ekonomija li trendi u għalhekk l-importanza fl-aħħar mill-aħħar il-kredenzjali li jkollok sabiex tmexxi l-ekonomija, sabiex toħloq l-impjiegi. Illum aħna qegħdin f'fażi ta' rkupru ekonomiku u għal daqstant il-pajjiż ma jistax ikollu dilettanti qed imexxu l-ekonomija tiegħu. Għax tkun riċetta diżastruża l-pajjiż f'mument tant importanti. Minkejja li għadna ħirġin minn pandemija, pajjiżna għandu lanqas rata ta' qatt li qatt kellu fl-istorja tiegħu. Minkejja li għadna ġewwa pandemija u ħirġin minn fażi ta' pandemija, il-Kummissjoni Ewropea tbassar li pajjiżna se jkollu l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha. Ara x'ċertifikat tatna l-Unjoni Ewropea. Ara x'ċertifikat tatna l-Kummissjoni Ewropea meta tkellmet dwar il-pjan ta' rkupru ta' reżiljenza tagħna li ċċertifikatu bħala l-aktar pjan ambjentalment ambizzjuż fost l-Istati membri kollha. Dawk huma l-kredenzjali illi għandu dan il-Gvern u għalhekk li qed nitolbu l-fiduċja tal-poplu tagħna sabiex dal-pjan ambizzjuż ħafna illi għandna nkunu nistgħu nibqgħu nimplementawh.